Raġel ta' 33 sena li jgħix Bormla jinsab fil-periklu tal-mowt wara argument li wassal għal sparatura fl-inħawi tal-ħawli fil-Birgu. Il-każ seħħab ta' sijat ta' warofsinhar meta seħħ argument fit-Triq il-Qalb ta' Ġesu. Brabta ma' dan il-każ ġie arrestat mill-pulizija raġel ta' 70 sena li jgħix il-Birgu. Fuq il-post immedjatament marru il-pulizija fejn sabet raġel ta' 33 sena li jgħix Bormla ferut fil-komun ta' blokka ta' appartamenti f'din it-triq. Immedjatament il-pulizija bdiet bl-investigazzjonijiet tagħha fejn sabu l-allegat aggressur li kien ħarab minn fuq il-post, iżda instab ftit tal-minuti wara fl-istess akwati. Hawnhekk il-pulizija arrestatu minnu fih u qed tiġi interrogat fid-depo fil-Furjana. Fuq il-post appart il-pulizija mar ukoll tim mediku mill-Isptar Mater Dei flimkien mat-tabib tal-emerġenza. One News jinsab informat li l-vittma involut f'dan il-każ kellu preċedenti fiċ-ċirku tal-prostituzzjoni u mhux esklus l-argument inqala f'dan ir-rigward. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat Monika Borġgalja. Dan fil-waqt l-investigazzjoni tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejn.